Biżjara fil-ġonna sbieħ li toffri Villa Fransija, il-pubbliku jista' jkun tajnuna għal dar il-Kaptan. Fit-8 ta' frar il-bibien ta' Villa Fransija se jinfetħu għal pubbliku. Il-familji se jkunu jistgħu jqattaw ġurnata ta' mistrieħ fil-post u jkunu parti mill-attività fil-ġonna ta' Villa Fransija. F'din l-attività il-pubbliku se jgawdi minn mużika u informazzjoni storika dwar il-villa. Filwaqt li blajnuna ta' studenti mill-Istitut għall-Istudji Turistiċi, il-kċina l-antika tal-villa se tkun fl-aqwa tagħha biex toffri prodotti taċ-ċitru li se jkunu għal-bejħ. Antonella Ġus Mikallef spjegat kif dar il-Kaptan ikollha bżonn ma' 350,000 euro fis-sena u l-fondi li se jinġabru f'attività bħal din se jkunu tajnuna kbira. L-għan kien l-għan residenzjali meta l-persuna b'diżabilità tiġi tqatta ġimgħa magħna ġewwa dar il-Kaptan biex bekk il-familjari jkunu jistgħu jistrieħu. Hemm ukoll is-servizz ta' matul il-ġurnata. Is-servizz ta' matul il-ġurnata li jingħata lil persuni b'diżabilità li jagħmlu użu mis-servizz ta' dar il-Kaptan imma li m'għandhomx posthom fiċ-ċentri ta' taħriġ jew f'xi skola għal persuni b'diżabilità. U biex din l-attività tkun verament tal-familja kollha, it-tfal għandhom l-opportunità li jiltaqgħu ma' Caramel, Blush, Blackie u Snow, l-ewwel 4 tiżrameġ li twildu f'din il-villa. L-attività qed tittella mill-Fondazzjoni Marigold. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni, is-Sinjura Michelle Muscat, saħqet li din l-attività se tgħin biex tingħata spinta lill-organizzazzjoni non-governattiva li għalkemm ftit tissemma tagħmel xogħol siewi għas-soċjetà Maltija. Għaldaqstant ħeġġet lill-pubbliku biex jagħti l-kontribut tiegħu biex tissaħħaħ il-ħidma ta' dar il-Kaptan.